Għandu 44 sena, twil metru 66 cm, xaru sewda, għajneħ kannella u xuftejh mimlija. Dan huwa Michiel Anton Vassalli. Id-deskrizzjoni ta' Vassalli nstabet mir-riċerkatur Charles Schwireb ġewwa l-arkivji ta' Università fi Franza u tmur lil minn dak li konna nafu sissa. Schwireb spjega li din id-deskrizzjoni saba fuq ċertifikat li jmur lura għal Ġunju tal-1807. ċertifikat li kienu jużaw il-Pulizija Franċiża sabiex joħorġu permess ta' residenza. Lura fih dan iċ-ċertifikat kif qegħdin naraw mimli dettalji ma kellhomx ritrattijat fl-1807 u allura il-Pulizija biex jarfu li dak li jkun kien veru dak li ngħata l-permess, mhux vera sigurtà, kienu jinniżlu kollox. Kif qed naraw f'dan iċ-ċertifikat hemm ukoll il-firma tal-istess Michel Vassalli kif iffirmaw. Mela daw id-dettalji li tawna fuqu huma veri kieku ma kienx jiffirmhom. Schwireb spjega kif dan ifisser li l-pitturi li għandna u anke l-monument li hemm ġewwa Ħażebbuġ jikkuntrastaw mad-dejra deskritta fiċ-ċertifikat li nstab fi Franza. Hija awtentika ħafna. Issa stajna minnih forsi ftit iktar żorr. Imma aħna derinna jien ħassejt li l-ħarsa hija intelligenti ħafna, imma il-wiċċ huwa fabbli ħafna għaliex fl-ebda mument tal-istorja li jissemma Vassalli fi żmien il-Franċiżi jew Malta jew taħt il-Kavallieri qatt ħadd ma assoċja lil Vassalli ma xi armi. Michiel Anton Vassalli kien eżiljat f'Jannar tal-1801. Schwireb irnexxielu jsib ukoll il-post eżatt fejn Vassalli kien joqgħod, parti ta' Franza li dak iż-żmien kienu jgħixu fiha nies intellettwali u akademiċi. F'dak id-dokument li jiena sibt kien hemm ukoll l-indirizz numru 9 Rue des Noyers, triq is-Siġar tal-Ġews. Din it-triq fi żmien Vassalli kienet żgħira, kienet faċċata tax-xmara, il-bridġ li kien hemm il-pont kien pont nef u Vassalli mar joqgħod hemm fejn joqogħdu kienu l-intellettwali u dawk li jemmnu fir-rivoluzzjoni, ir-repubblikani, li kienu eżatt ukoll. Faċċata tax-xmara, dik li tiġi rif droit u kien joqgħod fuq ir-rif gauche kif jgħidu l-Franċiżi, id-droit kien hemm in-negozjanti u dawk li kienu għadhom jemmnu mar-re. Charles Schwireb iħeġġeġ lill-awtoritajiet biex Vassalli, missier il-lingwa Maltija, issa ikun infakkar f'monument ġdid. Vassalli ma jixraqx li jkollu monument il-belt. Fil-barrakka ta' fuq, pereżempju, flok xi ħadd bħal logotinent Edwards li hemm quddiem il-lif ġol barrakka fil-post ewlieni li laqqas ħadd ma jaf x'kellu x'jaqsam ma' Malta.